Ġimniedi programm ta' residenza l-individwi minn barra l-Unjoni Ewropea li jridu jibdew startups f'Malta u għall-familji tagħhom. Dan il-programm se jkun qed jagħti permess ta' residenza ta' 3 snin bil-possibilità ta' estensjoni għal 5 snin għal fundaturi tal-startups li jkunu ġejjin minn pajjiżi terzi. Fl-istess ħin il-ħaddiema tal-istess startups li wkoll ikunu ġejjin minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea se jkunu jistgħu jestendu l-permess bi 3 snin apparti 3 snin inizjali. Wara li għaddit minn snin sa nkunu qegħdin nofru option għażla li huma jkunu jistgħu japplikaw għall-permess ta' residenza permanenti. Ġifieri wara 5 snin huma jkunu jistgħu japplikaw għal dik li sejjaħ long term residency, però anke aħna min-naħa ta' Residency Malta sa nkunu qegħdin nniedu l-qudiem ukoll programm ta' residenza permanenti sabiex dawn l-individwi li jkunu ta' suċċess u jagħmlu suċċess f'pajjiżna inżommuhom hawnhekk u jekk jista' jkun nattraw iktar lejn pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Residenza Malta, Charles Mizzi, qal li permezz ta' dan il-programm pajjiżna mhux biss fetaħ il-bibien għal aktar startups, iżda qed jagħti wkoll serħan il-moħħ lill-imprenditori li issa mhux se jkollhom joqogħdu japplikaw għal permess ta' residenza kull sena. Hekk ikunu jistgħu jiffokaw aktar fuq l-intrapriża tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kert Farrugia qal li dan huwa investiment dirett barrani ieħor li mhux biss se jħalli introjtu finanzjarju imma wkoll se jżid l-għarfien b'idejat differenti foqsma diversi. Li jkunu qed jaqsmu it-tarif tagħhom u dak kollu li jafu knowledge ma' l-ekosistema lokali. U bekk inkunu qed niddiversifikaw l-ekonomija u naraw li l-persuni li jkunu qed jgħixu Malta ma jkunux qed jħallsu bis-16 ġewwa Malta, imma jkunu qegħdin ukoll jaqsmu teknoloġija illi qed jiżviluppaw ma' dak lokali u mbagħad ovvjament mill-prodotti li joħorġu li ġeneralment dawn il-prodotti jkunu qed jibdlu il-ħajja tan-nies jesportawhom lejn pajjiżi oħra. Minħa tagħha l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qalet li dan huwa programm rigorus biex jgħin lil min japplika u jmur lil hinn mill-finanzjar li diġà tagħti il-Malta Enterprise. Fil-fatt il-programm se jkun qed jgħin ukoll għall-iżvilupp tal-intrapriżi. Il-Ministru Byron Camilleri qal f'messaġġ irrekordjat li pajjiżna diġà għandu ekosistemi u politika li jippromovu d-diversità, l-ispeċjalizzazzjoni u l-innovazzjoni. Dan il-programm se jkun immexxi b'kooperazzjoni bejn il-Malta Enterprise u r-Residenza Malta.